Is-sitt fil l-Prem-ministru laqqa l-Kabinet Burġenza fejn ġi diskuss l-impeachment ta' żewġ imħalfin. F'nofsinhar imbagħad saret konferenza tal-aħbarijiet mill-Prem-ministru Lorenz Gonzi f'Kastilja hawnhekk ħabbar li l-Kabinet kien qabel li jitresqu iż-żewġ mozzjonijiet ta' impeachment. Għal iżda l skont il-proċedura li teżisti għal dawn il-każi, iż-żewġ mozzjonijiet mhumiex ser pubblikati. Il-Prim Ministru spiega l-impeachment fil-kasta l imħallef Frey u għadwar il-fat li kien akkużat li wetta akkużi kriminali seri ħafna. Fil-kasta tal imħallef Farruġa Sakko, għal li l-imħalle fqatma tressa b'akkużi kriminali. ma kollu dan maħax il-parir li kien irrakkomandat mil-Kommissjoni tal-Amministrazzjoni tal-Ġustizja biex ma jibqax jokkupa il-kariga ta' President tal-Komitat Olimpiku Malti. Lorenz Gonza qal li kienet din il-kariga li waslet biex Farrugia Sakko spiċċa f'nofs kontroversja dwar bejħ ta' biljetti għal olimpjadi Issa l-mozzjonijiet jgħaddu fidejn il-Kommissjoni għall amministrazzjoni tal-Ġustizja fejn jitkompla l-proċess, imbat dawn ikunu dibattuti fil-Parlament. Impeachment, jiġi t-neħija tamħallef, tkun approvata jekk ikunem żewġ terzi mill-Kamra ta' Reprezentanti li ma madan. Lorenz Gonzi sostna li huwa l-est li ilaq għal parlament biex diskuti dawn il-mozzjonijiet anke jekk ikun hemm bżonn li dan isir wara s-7 ta' Jannar il-jum li fih hemm skedat ix-xogħlijament tal-Parlament. Madankollu kollu jekk iż-żewġ imħalfin jippreżentaw ir-reżenja tagħhom, xi ħaġa li s'issa għadhom m'għamlux, il-proċess ta' impeachment jitwaqqaf. F'kummenti li tal sit elettroniku moltotoday.com.mt li mħallef lino Farrugia sakku għal li mhuwiex seri ir-reżenja.